L-erba' filgħodu saret il-11 edizzjoni tal-Parlament Ekoskola. Ekoskola li hija ffurmata minn 112 skola f'Malta u Għawdex bis-sem ta' iktar minn 45,000 student tiffoka fuq l-ambjent. Mhux għalina biss, imma l-tfal tagħna u għalta warahom u għalta warahom. Għax jekk isibu ambjent maħmud mhux kif sibna aħna sibna ambjent nadif. Allura aħna għandna nieħdu ħsiebu. Kellna ħafna fuq il-ħajt tas-sajjieħ, għamilna ħafna fuq il-biodiversità biex inħallu l-ambjent nadif, ma narmux mal-art. Fis-sessjoni fil-Parlament spikkat il-mozzjoni mresqa mill-istudenti. Permezz tagħha appellaw lill-membri parlamentari biex jikkunsidraw is-suġġerimenti tagħhom bilan li jtejbu l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini. Is-suġġerimenti huma mibnija fuq it-tliet miri għall-iżvilupp tal-millenju. Miri li kienu stabbiliti fis-Summit tat-tfal organizzat minn Nature Trust f'Mejju li għadda. Il-miri huma li nqeret il-faqar estremu l-ġuħ, li jkun hemm ekwità bejn is-sessi u lin-nisa jingħataw vuċi u li kulħadd ikollu aċċess għall-ilma tax-xorb nadif. L-Ispeaker tal-Kamra Anġlu Farrugia qal li l-istudenti huma l-ġenerazzjoni li jmiss u għalhekk għandhom l-impenn li jkunu huma li jmexxu lil Malta l quddiem. Spjega wkoll kif il-Parlament il-ġdid huwa mibni b'metodi li jnaqsu l-impatt negattiv fuq l-ambjent. Preżenti għas-sessjoni kien hemm numru ta' membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra fosthom il-Ministru tal-Ambjent Leo Brincat. Brincat spjega kif l-għaqdiet ambjentali aċċettaw li jkunu parti minn grupp ta' ħidma li se jaħdem biex jaġġorna l-liġi dwar żvilupp sostenibbli.